50 miżura l-sistema tal-ġustizzja aħjar bilan li jinqata' d-dewmien tittejjeb is-sistema u jissaħħu l-qrati Maltin u Għawċin. Miżuri li flimkien jiffurmaw ir-rapport finali tal-Kummissjoni għal Riforma Holistika fil-qasam tal-Ġustizzja, il-tnejn ġie ppreżentat lis-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici. L-imħallef emeritu Giovanni Bonello fisser kif il-miżuri proposti huma mmirati biex jindirizzaw il-problema prinċipali fil-qrati tagħna. Identifikajna l-problema prinċipali li huwa d-dewmien fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja u l-450 miżura huma kollha miżuri xi wħud kbar u xi wħud żgħar li nisperaw jikkontribwixxu biex dik il-problema prinċipali li huwa d-dewmien fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja jiġi b'xi mod riżolt. Fi kliem l-imħallef emeritu Giovanni Bonello li mexxa l-Kummissjoni, il-preżentazzjoni tar-rapport finali turi tmiem ta' vjaġġ u l-bidu ta' vjaġġ ieħor. Dan għaliex wara li l-Kummissjoni identifikat il-problemi u proponiti s-soluzzjonijiet, issa jibda l-vjaġġ tal-Gvern biex jibda jimplementa il-miżuri proposti. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici ratħajr lil dawk kollha involuti fil-proċess ta' konsultazzjoni, fosthom lil Dr. Franco De Bono, Dr. Jose Herrera u l-pubbliku ġenerali. U għatkellem ukoll dwar l-azzjoni li ser ikun qed jieħu l-Gvern. Il-Gvern ħajħu d-deċiżjonijiet. Mhux se nibżgħu nieħdu d-deċiżjonijiet, ħammexxu biex nimplementaw il-bidliet li hemm bżonn, però b'kondizzjoni waħda. Illi aħna nimplementaw id-deċiżjonijiet qed infittxu il-kunsens f'kull mument tal-ġurnata. Il-konsens kemm mal-Oppożizzjoni u kemm mal-Ġudikatura, l-Kamra tal-Avukati u l-uffiċċji legali l-oħra li huma essenzjali biex dir-riforma tidħol fis-seħħ. Din ser tkun sfida kbira għall gvern għaliex filwaqt li wħud mill-miżuri jistgħu jitwettqu permezz ta' bidla fil-prattika jew permezz ta' bidla fil-liġi, oħrajn jeħtieġu bidla fil-Kostituzzjoni. Iżda l-membri tal-Kummissjoni għal Riforma Holistika fil-qasam tal-Ġustizzja jemmnu li l-bidla hija meħtieġa anke biex in-nies ikollhom aktar fiduċja fis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna.